u provaw araw mill-inqas possibbli. Jeffrey, il-parametri f'dan ir-rekord. Mela, Tony Farrugia ħajkun qed jiġbed trak mobbi b'9 min-nies bisnienu. Il-pista trak waħdu huwa diġà madwar 2200 kilogramma u l-ammont ta' nies li tabbew fuq meta żinnihom it-total ġie ta' 504 kilogrammi, ġifieri it-total ta' pis li ħajġor bisnienu Tony huwa ta' 2704 kilogrammi. Issa peress li huwa rekord ġdid, issetjajna distanza minima ta' 4 metri, ġifieri mill-inqas irid iġor it-trak bin-nies għal mill-inqas 4 metri. Mela lessi biex nibdew, Tony l-strongman jieħu l-pożizzjoni li m'għadniex li apparti n-nies li hemm fuq hemm ukoll il-kitarra ta' Kevin, li dik fiha il-pistaħħa wkoll. Lessi biex nibdew, Tony! 3, 2, 1! Bravo, bħal dejjem jagħmel dawn is-sfidi kbar, ma dik kienet sfida spettakolari li gawdenija waqt Show the Records tal-lejla li se nagħmlu li se nippreżentawlu il-ċertifikat bħala rekord nazzjonali qabes 4 metri. Ħanfakkarkom kien hemm van bin-nies fuqu u meta qoddejna kollox kien hemm ħafna kilometri, kilogrammi, skużawni, għax għaddieċitat b'dak li bdejt nara. Jeffrey minnaħa tal-Malta Records qed jagħmel l-aħħar kalkoli qed jara li kollox sar kif kellu jsir, qed ikejjel eżattament kemm iktar minn 4 metri kien hemm bħala distanza għaliex Tony baqa' għaddej. Bravo Tony! Bravo. Bravo Tony, nikkonfermaw ir-rekord, Jeffrey tagħna daqqa brasu jfisser illi ċelabja ma fatta bħal speċi. Jeffrey, dan ir-rekord nikkonfermaw, le? Huwa rekord konfermat, huwa rekord ta' saħħa enormi, anke lilna, speċi qabbadna l-bart. Bħala distanza kienet ta' 5 metri u 70 ċentimetru. Wow! Proset Tony! Bravo! Proset Tony! Għaddejjem ħafna. Eżatt, ankaw disibuni, ankaw. Hello?